Il-qabda rekord fil-Port Ħieles li għamlet id-dwana Maltija ta' 800 kg ta' droga kokaina b'valur ta' aktar minn 100 miljun euro kienet frott il-perseveranza u anke l-kuntatti ta' tqassim ta' intelligenza li dwana Maltija irnexxielha tibni fl-aħħar snin. Sostna dan id-Direttur Ġenerali ta' Dwana Ġewket Kuti Mawa News l-għada li ħarġet l-aħbar bl-interċettazzjoni ta' droga f'kaxxi tal-banana fil-Port Ħieles. Fil-waqt li ma nistaqat u bl-ebda mod nissottovaluta sem it-tagħmir l-investejna fih bħala dipartiment għax permess li nkunu preċiżi ħafna u naraw l-affarijiet mingħajr ma niftħu. Però darba s-sodisfazzjoni huwa akbar għaliex kien hemm element ieħor importanti ħafna li kontribwixxa. Fil-fatt f'dan l-aħħar snin bnejna relazzjoni professjonali tajba ħafna ngħid jien, bbażata fuq il-fiduċja ma' aġenziji ewlenin ta' nfurzar, kemm Malta kif ukoll lil. Li wassal biex ikun hemm skambju effettiv ta' intelligenza. Fost dawn ir-relazzjonijiet hemm relazzjoni mal-Europol, l-Unjon ta' Dwana Ewropea u l-Organizzazzjoni Dinjija ta' Dwana. U da kien każ fejn l-intelligenza li kienet qed taslilna u li kienet qiegħda tinġabar qabel il-wasla tal-kontejner hawn Malta. Kienet tant preċiża illi ftit kien hemm dubju li meta niftħu ħansibu dak li verament sibna. Tant kemm l-intelligenza kienet tajba. Ġifieri dal-element ta' skambju ta' intelligenza u relazzjoni li bnejna tul iż-żmien ma' aġenziji lokali u internazzjonali illi lilna huwa jiswa mitlu deb għaliex tajjeb li jkollok apparat illi permezz tiegħu tara fil-container, ma kemm hu iktar tajjeb illi oġġett tkun taf li aktar x'jasal fuqek qabel fil-fatt jasal. Id-droga tal-ħamis kienet moħbija f'container li kien ġej mill-port ta' Turbo fil-Kolombja u kien fit-triqtu lejn it-Turkija. Hija kienet moħbija fuq il-parti ta' barra tal-container li turi li aktar xi droga kokaina ma kienx destinata biex tasal it-Turkija ma jaf kienet issa tinġabar qabel. Tagħti wieħed xi suspetta illi il-modus operandi kien ħajkun wieħed ta' rip-off. Rip-off jiġifieri illi il-droga tpoġġi tem imma tista' tonqos mill-container qabel il-wasla fid-destinazzjoni tagħha. Kienet wara l-bieba b'mod li l-bieba tinfetaħ, tittieħed u terġa' tingħalaq il-bieba. Normalment meta tkun għal destinazzjoni finali tkun moħbija iktar il-ġewwa. Meta tkun eżattament mal-bibien, is-suspetti jkunu li hemm elementi ta' rip-off.